Il-fatt li l-iskart f'Malta anke dak li l-familji Maltin jisseparaw fi djarhom qed jiġi mħallat kollu fil-Matab mhux biss qed jaffettwa l-ambjent imma anke lin-negozji. Kien għalhekk li wara li ħadna l-kummenti tal-Ministru tal-Ambjent, NetNews tkellem ma' Abigail Mamo, il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji. Li rajna ovvjament huwa każ serju kif qed inti jkun hemm ħlasijiet relatati mal-Polluter Pays Principle li dawn ikunu għadin iħallsu n-negozji bl-understanding li ħajkun qed jiġi rriċiklat dak il-materjal li huma jkunu għadin jimportaw. U barra minn hekk sa ftit żmien ilu daħlu anka s-sisa fuq ammont ta' prodotti li lan tagħhom li l-flus imur biex daw il-prodotti jiġu rriċiklati. In-negozji li jħallsu għal ġbir, trattament u riċiklaġġ tal-materjal riċiklabbli bħal karta, kartun, plastik u metall qed jonfqu eluf kbar ta' euro biex jiġbru dan l-iskart, però kif żvela NetNews u kif ikkonferma l-Ministru Aron Farrugia dan kollu qed isir għal xejn għaliex kollox qed jispiċċa jintrema f'post wieħed fil-Matab, xi ħaġa li ilha ssir 3 snin u se tibqa' ssir tal-inqas sal-aħħar ta' din is-sena. Aħna min-naħa tagħna staqsejna għal kjarifiċi min-naħa tal-CEO tal-WasteServe, min-naħa ta' Tonio Montebello, u ovvjament għadna din nistennew risposta. Skont ir-risposta li ninnataw anka fuq timeframes fuq x'inhu jiġri, aħna ħankunu qegħdin nieħdu l-azzjoni neċessarja biex nirrappreżentaw l-interessi tal-membri tagħna. Dan qed jaffettwa mhux biss il-familji u n-negozji imma anke l-miri ambjentali l-pajjiż għandu qudiemu. Staqsejna lil Abigail Mamo jekk saritx konsultazzjoni min-naħa tal-Ministeru tal-Ambjent mal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji. Konsultazzjoni fuq dan is-suġġett partikolari le ma sarux u fuq il-pjanijiet ta' kif ħajinbidlu l-affarijiet jekk ħajinbidlu, kombinazzjoni għandna laqgħa skedata ma' Dr. Aron Farrugia u ovvjament di l-ħaġa ħankunu għadin insemmuha però qabel il-laqgħa din nistennew ċertu risposti wkoll kif qed qabel mingħand Mr. Montebello. Fl-aħħar jiem, il-filmati li żvela NetNews għajmu rabja kbira fost il-familji li ta' kuljum jisseparaw l-iskart.